L-eks pixxina nazzjonali fiż-żon Orf Witilajn se tkun qed tibbenefika minn investiment fl-infrastruttura wara li t-titlu legali tagħha għadda b'ċens mingħand Sport Malta għal Marsa Scala Aquatic ix-xahar li għadda. It-tarif ingħata waqt li l-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputata Laburista Davina Samut-Healy. Grima innota kif kien fi frar li għadda li fil-Parlament għaddiet ir-riżoluzzjoni neċessarja biex it-titlu legali jgħaddi mill-klabb akwatiku b'ċens għal 45 sena. Imma mhux biss. Fejn fil-budget annwali tal-Gvern permezz ta' Sport Malta ħankunu qegħdin naraw li din l-istess faċilità sportiva ikollok investiment ulterjuri fiha. Din l-aħbar b'hekk taqqat ma' direzzjoni li kien tal-Prim Ministru Roberta Bela aktar kmieni din is-sena imsejqa fuq proposta numru 549 tal-Manifest Elettorali Malta Flimkien li tgħid kif din il-pixxina għandha tingħata lura lin-nies ta' Marsa Scala u r-residenti tal-madwar biex tintuża għal sports akwatiku. Minn barra hekk, lura f'April li għadda, il-Prim Ministru kien tal-kelma tiegħu biex dan l-investiment jimmaterjalizza mill-aktar fis. Imma l-kelma li qed nagħti hawnhekk lill-komunità kollha ta' Witilajn hija li malli jingħala l-proċess parlamentari biex bih l-art u l-pixxina tingħata lill-komunità ta' Witilajn. Jien ma rridx li nibqa' nara l-pixxina fl-istat li qiegħda llum, u allura minn hemmhekk jitlaq proċess biex nagħtu pixxina state of the art lill-komunità ta' Witilajn li tkun tista' tintuża mill-isportivi kollha. Dan mhux l-uniku każ fejn it-titlu legali ingħata lil xi klabb li jagħmel użu mill-faċilità biex kun jista' jippjana aħjar b'mod strateġiku l-investimenti tiegħu u bekk ikabbar l-operat filwaqt li jolli l-livell tas-servizz provdut. Każi oħrajn jinkludu l-klabb tal-futbol tal-Marsa, Lija Athletics, Siġġiewi, Gudja, Victoria Hotspurs, Birkirkara, Luqa St Andrews, Hamrun Spartans, Xewkija, Naxxar Lions, Birzebbuġa u l-klabb akwatiku Otters Fawdex.